Il-Partit Nazzjonalista jaf li għandu qudiemu 4 xhur ta' ħidma jibsa fosthom billi jdur bib u kull post ta' xogħol. Għalhekk irridu naraw li nipperswadu billi nisimgħu l-problemi li l-poplu qed taħabbat wiċċu magħhom ta' kuljum. Dan kien il-messaġġ ewlieni tal-kap tal-Partit Nazzjonalista Adrian Delija meta kien il-missieden tal-programm Thank You fuq Net Television preżentat minn Sergio Mallija. Adrian Delija stqar li meta jiltaqa' ma' nies qed jitgħallem x'inhuma dawk l-affarijiet li verament aħasbuhom biex ikun jista' jibni politika favur soċjetà li jimpurta. Ta' kuljum il-Partit Nazzjonalista jekk verament iridu narġgħu nreġgħu ħadd in-nies, irid isib nies illi lesti jmorru iħabbtu il-bibien. Dar wara dar wara dar. Jien hekk ħanagħmel. Jien ħandur kuljum għand in-nies. Adrian Delija qal li l-isfida l-Partit Nazzjonalista illi jkun magħmul min nies u jekk bħala kap tal-partit jirnexxilu jieħu lill-Partit Nazzjonalista lejn in-nies ikunu n-nies li jagħtu lill-Partit Nazzjonalista lura lill-pajjiż. U din il-ħidma li trid issir wara żewġ telfiet elettorali b'distak daqstant qawwi. Jiena ma ġejtx fil-Partit Nazzjonalista biex nipprova nirranġa ftit dak li kien hemm. Għax meta inti jkollok żewġ telfiet elettorali ta' kważi 40,000 il-waħda, hemm ftit tittirranġa. Tittirranġa ħafna u tittirranġa drastikament. Min-naħa l-oħra, faħħar ir-riżultati pożittivi li kiseb fl-2018 l-ewwel sena sħiħa tiegħu bħala kap tal-partit, partikolarment fi żieda fit-tesserament u anke fil-ġbir ta' fondi fil-maratoni li jsiru matul is-sena. Madankollu jaf li għatfadal ħafna aktar xi jsir. Adrian Delija qal li fil-Gvern Laburista ta' Muscat hemm nuqqas qawwi taqbil dwar diversi kwistjonijiet politiċi. Fost l-oħrajn dwar id-deals li l-Gvern għamel mal-Vitals Global Healthcare fejn il-Ministru Konrad Mizzi għażel il-kumpanija Technoline għad-dritt esklusiv ta' procurement għat-tliet sptarijiet pubbliċi filwaqt li d-Deputat Prim Ministru Chris Fern irid ta' dan il-kuntratt. U għax il-Partit Nazzjonalista irid ikun gvern alternattiv kif jixraqlu pajjiżna baqa' għaddej bil-ħidma tiegħu anke fil-vaganzi tal-festi tal-miliet. Adrian Delija stqar li fl-aħħar ġimgħat kompla jitgħallem aktar billi juża l-problemi personali tiegħu biex jgħin lil min għaddej mill-istess problemi. Din is-sena ma waqaf xejn, ma straħ xejn, laqqas ġurnata waħda sħiħa unika, mhux biss b'koinċidenza imma anke b'għażla illi rrid I want to do the extra mile, I want to push that extra inch. Il-kap tal-Partit Nazzjonalista kompla li fil-ġimgħat li għaddew irċieva appoġġ fuq livell personali anke minn min għandu twemmin politiku differenti. Dan għaliex dawn qed iħossu li pajjiżna ma jistax jibqa' maħkum minn politika ta' mibeda lejn xulxin.